طيب نقراw il-konklużjoni tal-ktieb tal-Proverbi. Il-ktieb tal-Proverbi huwa ktieb maħżna teżor ta' erf. Min irid jitgħallem jagħmel għażliet tajba għandu ikun mitla ta' dan il-ktieb tal-erf, il-Proverbi. U jispiċċa bi gran finali. Il-tmiem ta' dan il-ktieb huwa sabiħ ħafna il għaliex ifaħħar lil mara eċċellenti lilkom li għandkom il-biża' ta' Alla, għandna ritratt hawnhekk tal-mara ideali simgħuh. Kapitlu 31 vers 10. Mara eċċellenti. Min jista' jsibha? Għax wisq aktar mir-rubini tiswa. Qalb żewġa tafda fiha u l-ebda ġid qatt ma jonqsu. Ġid u mhux deni tagħmillu il-jiem kollha ta' ħajjitha. Tfittex is-suf u l-għażel u bil-ħerqa taħdimhom b'idejha. Hi bħal l-ġfna tal-merkanti iġġib l-ikel tagħha mill-bogħod. Tqum ukoll meta jkun għadu bil-lejl u tħejji l-ikel lill-familja tagħha u x-xogħol lix-xebbiet tagħha. Titfa' għajnejha fuq għalqa u tixtriha. Biqlieħ idejha tħawwel dwieli. Ġenbejha tħażimhom bil-qawwa u ssaħħaħ idejha. Tħoss li x-xogħol tagħha iġib ir-riżq. Il-musbieħ tagħha ma jintafiex bil-lejl. Idejha tmitt għal mażel u subajja jaqbdu id-dissies. Idejha tiftaħ lil-fqir, iva tmitt idejha lill-miskin. Ma tibżax mis-silġ għal niesa, għax nies dara kollha lebsin għażel skarlat. Għalija ħadmet qata, il-biesa għażel u xoqqa ħamra. Żewġa magħruf fi bwieb il-belt meta joqgħod mal-kbarat tal-belt. Tinseġġ xoqqa tal-għażel u tbieħha u trieħi tagħti lill-merkant. Il-biesa qawwa u ġieħ u tifraħ fi żmien li qatt jiġi. Fomma tiftaħ bil-erf u kliem tjieba għandha fuq il-żiena. Taħsess tajjeb it-tmexxija ta' dara u ma tikolx ħobb silas. U lieda jqumu u jgħidula ħienja u żewġa wkoll ifaħħarha billi jgħidilha ħafna bniet għamlu ħwejjeġ ta' ħila imma int tagħtihom il-koll. Erq hija l-ħlewwa u fruha l-ġimiel. Imma l-mara li tibża mill-mulej dini li għandha tkun infaħra. Għatuha mix-xogħol ta' idea u ħajfaħru fi bwieb il-belt l-emmejjel tagħha. Amen. Tajb l-Apostolu Pawlu bassar li fl-aħħar ta' żminijiet, ċoħe fi żminijietna, se ngħaddu minn żminijiet imwiera. Żminijiet diffiċli. U appuntu nafu għal xiex kien qiegħed jirreferi il-soċjetà f'ribellioni kontra Alla. U jagħti deskrizzjoni fit-tul dwar x'tip ta' soċjetà se nkunu ngħixu fiha u attwalment qed ngħixu fiha. Soċjetà markata bin-nies li jħobbu li nfushom, iffissati fuq nfushom, aktarx milli jħobbu lil Alla. Aħna maħluqin biex nonoraw u nigglorifikaw lil Alla ħalliq tagħna, Alla li huwa twajjeb magħna u ħanin u għalana salvazzjoni eċċellenti fi bnu Ġesu u frattant il-bniedem jew pjaċir jagħti ħdaru lil Alla. U mhux hekk biss, mhux biss huwa passiv imma huwa wkoll ribellus kontra Alla. Ribellus kontra Alla u għalkemm Alla għallilna fiċ-ċar indikalna tajjeb kif għandna naġixxu ma' xulxin u frattant il-bniedem ħsibu biex jivvinta u jesperimenta u jidirlu li jiena sidi u ma jendaħal ħadd. Ir-rebellion li qegħdin fiha tixbaħ il-dik ta' dari tal-antik meta n-nies ftehmu bejniethom biex jibnu torri li laħħaq sas-sema. Biex juru li huma għandhom awtonomija. Aħna li nikmandaw lil nfusna u ma rridu l-ħadd li saltan fuqna. Frattant din hija riċetta għal diżastru u traċedja. Meta l-bniedem jitlaq il-Alla,
Alla jitilqu. U qegħdin naraw allura l-konsegwenzi ta' din ir-ribellioni. Jiena meta kont għadni żagħżugħ, is-soċjetà kienet ħafna differenti. Il-bniedem kien jidneb u kien jistħi u kien jaħbi jew jinnega jew jiġħad li jagħmilha dik il-ħaġa ħażina. Illum joħroġ fil-pjazzett u jiċċelebra bil-bnadar u bil-bandalori. Hija sitwazzjoni li tapplika aktar u aktar għaż-żwieġ fejn il-bniedem jidhirlu li jista' jaffeċ u jagħmel li jfettillu mingħajr konsegwenzi. Frattant Ġesu li mgħallem tagħna hawnhekk jaqtalna ż-żarda, jiddeċiedi għalina u jgħidilna ma rajtux illi dak li ħalaqhom mill-bidu ħalaqhom maskil u femminil. Fil-bidu tal-ġrajja umana, fil-Ġenesi kapitlu 1, appuntu meta Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Alla ħalaqna f'ċertu aspetti nixbħuh. Ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu, fuq ix-xbija tal-Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. Din il-verità grandjuża li Alla ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu, imma ħalaqna irġiel jew nisa. M'hemmx alternattivi oħrajn. Irġiel jew nisa. Tajjeb, hemm skop u hemm sinifikat kbir u profond għala Alla ħalaq, Alla oġbu joħloq lill-bniedem raġel u mara. Ejdu nibdew biex ngħidu li indubjament il-nisa u l-irġiel ugwalment huma xbija Alla. U meta qegħdin ngħidu hekk, qegħdin ngħidu ħafna. Meta nqabblu l-fidi tagħna ma' reliġjonijiet oħrajn fejn nisa regolarment huma ikkalpestati. Huma mormija, huma oġġetti stmati bħala oġġetti, nistgħu nħarsu lejn ir-reliġjon Musulmana, m'hemm ebda rispett jew dinjità lejn il-mara. Il-Bibja tagħti ġieħ u valur lill-mara daqs ir-raġel. It-tnejn huma umani, il-ħallieq tagħna żejjen lir-raġel u l-mara bl-istess dinjità u ġieħ. Il-Bibja hawnhekk meta titkellem fuq dan is-suġġett hija ta' bilħaq anke għal żmien meta nkitbet kienet xi ħaġa inkredibbli pereżempju. Illi l-Apostlu Pawlu fil-Galatin 3, vers 28 jgħid m'hemmx la ludi u lanqas Grieg, kienet diġà xi ħaġa xokti illi jiktibha. Illi m'hemmx issa distinzjoni bejn ludi u Grieg. M'hemmx la l-sir u lanqas ħieles, m'hemmx la raġel u lanqas mara għax intom il-koll wieħed fi Kristu Ġesu. Insibu posta u nsibu l-identità vera tagħna u s-sinifikat vera tagħna fil-għaqda ma' Kristu Ġesu. Sew aħna nisa jew inkella irġiel. Dana kif għattilkom huwa tant differenti minn reliġjonijiet oħra. Il-mara f'reliġjonijiet oħra hija matul l-istorja, matul is-sekli, naqraw kif kienet misħuqa, maħqura, imjasra, injorata, ħlief għal skopijiet ta' sess. U biex tagħmel faċetti bħala skjava tad-dar. Le, il-Bibja titkellem mod ieħor. U Ġesu hawnhekk bil-imġiba tiegħu meta għex fostna fuq l-art, konsistentament kien predispost, kien lest mingħajr tfixkil ta' xejn illi jitkellem man-nisa, jiddialogu magħhom, naraw daħal f'diskursata ma' din il-mara li ġiet timla l-ilma mill-bir, ħarġet minn sikar mill-belt u marret timla l-ilma fil-eqqel tal-jum. Ġesu bil-għaġġ talaba jixrob u għabdu d-diskursata meta d-disċipli ta' Ġesu ġew lura mill-belt bl-ikel, tajjeb, staġbu meta raw l-mallem tagħhom jitkellem ma' mara. Għaliex ma kienieċ l-użanza, r-rabbini, il-mexxejja reliġjużi ta' żmienhom, tajjeb, kien għalihom kien insult u xi ħaġa ta' degradazzjoni illi kollu jkellem mara fit-triq.
U Ġesu hawnhekk jurina kemm poġġi valur fuq il-mara kemm daqs ir-raġel. Fil-kumpanija tiegħu Ġesu matul il-ministeru tiegħu kellu rġiel u nisa jekk ma tafux. Aqraw Luqa u tkunu tafu li kellu nisa illi kienu iħobbuh u iservuh u Ġesu wkoll fejjaq lil xut minnhom mill-mart tagħhom u anke mill-ħakma tad-demonji fuqhom. Ġesu wera il-valur tagħhom bil-qdihom, issodisfa l-bżonnijiet spiritwali tagħhom anke lill-istess ommu, pereżempju, meta kien mislub idur fuq id-disċiplu il-maħbub tiegħu jgħidlu ara ommok. U Ġwanni fehmu x'rid jgħid. Minn dakinhar ħada d-dar għandu biex juħsiebha. U nafu mill-istorja illi Marija baqgħet fil-kumpanija ta' Ġwanni juħsiebha u l-istorja wkoll tgħidilna illi Marija mietet u ndifnet f'Efesu bħalma wkoll ġralu Ġwanni. Il-mara li ħaslittu riġlejh fid-dar ta' Xmun, li daħlet mara midimba b'triq, mara midimba. U Xmun l-ospiti tiegħu beda jitkaża bih Ġesu. U beda jgħid li kieku dan huwa profeta ma kienx iħalliha tmissu il-dil mara. U frattant Ġesu ddefendiha l-mara. U għallu dik ħaslet li riġlejja bid-dmuħ tagħha u xċutatom li bxara għax tħobbni, għax ħabbet ħafna, taf kemm hija maħfura ħafna. L-adultera l-istess ħaġa, l-adultera miġjuba, u għaliex l-adulteru le, imma l-adultera miġjuba qudiemu Ġesu ħafrilha. Lanqas jien ma nikkundannak mur u titnibx aktar. Il-Marija li dilkitlu riġlejh bil-fwieħa. Bdew ibarqmu kontra tagħha jipprotestaw. Dan il-żejt tal-fwieħa se tanbih għal 300 dinjer, kważi paga ta' sena. Ġesu qal ħalluha, tinfoskawiex għax għamlet hekk bi preparazzjoni għad-difna tiegħi. Kull darba jiddefendi lil-mara. Fej jaqom tħaddet magħhom fil-pubbliku, wallu Ġesu huwa ħajdu hekk jagħtina il-konferma tiegħu illi l-mara ħaqqa u difatti għandha l-istess valur u dinjità bħar-raġel. Iż-żewġ sessi, il-bniedem huwa żewġ maskil jew femminil. Maskil jew femminil. Dawn huma maħsuba illi jikkumplimentaw il-xulxin. Tajjeb? Biex bejnietom ikun hemm dik il-kooperazzjoni rikka. Il-wieħed ir-raġel għandu s-sem tiegħu x'jagħti, il-mara l-istess ħaġa. Ovvjament id-dnub ħarbat kollox u joħloq rivalità u kompetizzjoni wera bejn is-sessi. Illi m'għandix tkun. Il-ħsieb tagħha, l-intenzjoni tagħha fil-ħolqien kien biex il-mara tikkumplimenta l-raġel u r-raġel jikkumplimenta l-mara, mhux antagonizmu, mhux rivalità. Meta Alla ppreżenta lil-Leva quddiem Adam wara li kien Alla ħalaqa minn ġembejh, tajjeb, Adam nista' nimmaġina b'ċertu sens ta' faxxinu u b'ċertu sens ta' staġib għal din is-sad ma ta' għadmi u laħam ta' laħmi. Tissejjaħ ixa għax minn ix kienet maħuda. Entaraw, ngħidilkom bl-Ebrajk, tissejjaħ mara għax minn raġel hija maħuda. U jintilef il-sinifikat. Kif in miktuba, kif kiteba Mosè, tissejjaħ ixa għax minn ix kienet maħuda. Ix huwa raġel. Ixa hija mara. Maħluqin għal xulxin. Il-mara naraw, dinja vera sinifikanti, Alla ma ħalaqiex mis-saqajn ta' Adam biex Adam jaffiġa taħtu. Lanqas ma ħalaqa minn rasu biex il-mara taħkem u tikverna fuqu, imma ħalaqa minn ġembejh biex tkun is-sieħba tiegħu u maħbuba minnu. Dan huwa il-pjan Alla. Dan huwa l-mudell illi għatina Alla u li aħna allura bħala disċipli ta' Ġesu għandna nonorawh u nimmiraw
illi inwettquh fil-ħajja miż-żewġa tagħna. Il-mara u r-raġel ovvjament huma distinti fil-mod kif jirrelataw u jiffunzjonaw flimkien. Għandhom ruoli differenti, għandhom ħanidu hekk xogħol jew ħidma differenti, tajjeb pereżempju, ir-raġel ovvja din ma jistax iwellet tfal. Ma jista' jnissel it-tfal. Għandhom allura fil-prokreazzjoni fil-ħajja domestika għandhom il-ħidma u l-ħidma assenjata lilhom. Pawlu meta kiteb il-Titu għallu preċiżament x'għandu jgħallem lill-kongregazzjoni. Titu 2 vers 4 jgħidlu illi in-nisa għandhom jitrenjaw in-nisa żgħażagħ biex iħobbu żwieġhom, iħobbu l-uliedhom, ikunu prudenti, safin, ħaddiema f'darhom. Il-mara hija msejħa biex tamministra u tara li id-dar hemm l-ordni, hemm id-diċenza, hemm l-armonija, ħaddiema f'darhom, twajbin, sottomessi għal żwieġhom stess, sabiex il-kelma talla ma tkunx iddisprezzata. Meta ma nobdux dawn il-linji gwida li Alla tagħna, il-kelma tiegħu tkun iddisprezzata, tkun immaqdra. Għandna sejħa għolja, irġiel u nisa, sabiex nuru, nesibixxu l-erf t'Alla. Is-sapjenza ta' Alla missierna illi ħalaqna raġel u mara appuntu biex fil-ħajja miż-żewġa tagħna naraw kif aħna niltaqgħu flimkien biex nimlew il-bżonnijiet ta' xulxin u nikkumplementaw xulxin. Allura kwalunkwe mara imissa li taċċetta bil-ferħ il-femminilità tagħha. Issa ovvjament fil-medja llum l-idea pagana tal-lum hija li l-mara għandha tkun bħal raġel u kull ma jagħmel ir-raġel imissa tagħmlu hi wkoll. Propaganda qarrieqa u l-istess ħaġa ir-raġel jagħmel bħal mara. U allura x'qegħdin nara fis-soċjetà tagħna irġiel effemminati verewla u nisa maċċews. Flok ma naċċettaw il-fatt grandjuż u sabiħ illi Alla ħalaqni raġel. U għallu kif ħanġib ruħi ta' raġel. Għax dak huwa sabiħ, dak huwa d-dinjità tiegħi. U l-mara ħaġġib ruħha allura wkoll bħala mara. Kif nesprimu għadna illi ir-raġel u l-mara huma ugwali quddiem Alla. Alla ħalaqhom ugwali bl-istess dinjità. Wallu kif ħan esprimu din l-ugwaljanza tagħna kemm ir-raġel kif ukoll il-mara. It-tnejn ir-raġel u l-mara inħallqu fuq is-sura tal-ħallieq. It-tnejn huma imwaqqa fid-dnub, mhux il-mara iżgħet mir-raġel. Fil-sekli bikrija tal-Knisja, il-mara kienet ħarsu leha brikraħ għax kienu jakkużawha li hi daħlet id-dnub fid-dinja. Tifhem meta kielet mill-frotta projbita, ċertament hi, imma il-Bibja tagħti ħtija kważi aktar il-Adam għax Adam kien ir-ras tagħha. B'Adam daħlet il-mewt. U l-mewt maħabba dnub. It-tnejn kapaċi però jkunu miftija bid-dem ta' Kristu u t-tnejn attwalment se jkunu mqajma mill-mewt u glorifikati. Frattant il-prestiġju u l-kwalità ugwali bejn il-mara u r-raġel ma tfissirx li aħna imsejħin biex nkunu uniformi, li nkunu l-istess. Maħniex l-istess. La fiżikament, la mentalment kif jaħseb moħħna, la emozjonalment. Allora fil-familja u fil-Knisja ir-raġel irid jesprimi l-ugwaljanza tiegħu billi servi fir-rwol maħtur minn Alla għalih. Alla ħatar, Alla irranġa li jien għandi rwol assenjat lili. U dak ir-rwol irid inkun nafu biex inwettqu sewwa. X'inhu dar rwol?
Ir-raġel għandu rwol ta' awtorità u mexxej għaddej. Isimgħuha tajjeb din. Mexxej għaddej bħalma kien Ġesu. Ġesu meta der fostna is-sit tas-sidien Alla Suprem illi assuma ġisem uman bħal tagħna u mexa fostna. Kif tratta magħna? Bil-qdina. Darba li d-disċipli qalilhom min huwa l-ikbar dak li jservi mal-mejda jew dak li jpoġġi fuq il-mejda. Mhux dak illi ipoġġi mal-mejda u frattant qiegħed fostkom bħal wieħed li jservi. Kien għadu kif ħasslilhom riġlihom. Ix-xogħol il-kariga ta' sempliċi skjaf. Jien qiegħed fostkom bħal wieħed li jservi. Dik hija s-sejħa tar-raġel li jservi lil martu bimħabba. Għandu awtorità huwa r-ras tal-familja, il-Bibja tisħaq illi r-raġel huwa r-ras tal-familja u l-raġel huwa msejjaħ biex jaqdi bimħabba sinċira. U l-mara, allura, se twettaq ir-rwol vitali tagħha, ir-rwol neċessarju tagħha billi toffri appoġġ u għajnuna. Għajnuna komplementarja. Ġifieri dak li r-raġel mhuwiex kapaċi jagħmlu waħdu, għandu lil martu biex flimkien għalenija tajjeb iwettqu lan ta' Alla għalihom. Il-Pietru fl-ewwel ittra tiegħu jindirizza lil-nisa u kien għadu kif semma illi Ġesu refad nubietna f'ġismu fuq il-għoda tas-salib sabiex immutu għad-nubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Ġesu illi huwa Alla l-imbierek. U aċċetta s-salib meħabba fina. Flok ma baqa fil-glorja tal-ġenna niżel f'umiljazzjoni magħna. Niżel biex iservina, is-sit suprem, Alla etern, niżel biex iservina. U hekk ukoll jgħid Pietru, bl-istess mod intom in-nisa Kristjani. Bħalma Ġesu tbaxxa biex iservi lill-Knisja, hekk ukoll intom in-nisa kunu sottomessi għall-irġiel tagħkom stess. Kunu sibu postkom taħt l-awtorità ta' żwieġkom. Sabiex anke jekk xi wħud minnhom ma jobtux il-kelma jkunu jistgħu jintrebħu mingħajr diskors bl-imġiba tan-nisa tagħhom huma josservaw l-imġiba safja u rispettuża tagħkom. Il-Marja msejħa biex ikollha mġiba safja, mġiba pura fil-siena, fl-emel tagħha u rispettuża. Meta turi rispett, xi tkun qed tagħmel? Tkun qed taraf li ħadd ieħor huwa għandu rwol ta' tmexxija fuqek. Issa, nistgħu nitkawġu u nipprotestaw kemm irridu għax il-Bibja hija ċarissima kemm jista' jkun fuq dan rwol. Il-mara it-tiżjin tagħha pereżempju jgħid Pietru m'għandix tkun sempliċement id-dafra tax-xahar u l-ornamenti tad-deb li tilbes. Le, il-ġmiel tagħha huwa l-persuna moħbija tal-qalb bil-kwalità inkorruttibbli ta' spiritu manswed u kwiet. Meta mara tibda tpeċlaq u tiftaħ ħalqa qiegħda ġġib ruħha fil-karattru femminili tagħha. Spiritu manswed u kwiet li fajnejn Alla jiswa ħafna. U jagħtina anke l-eżempju ta' Sara, illi l-żewġa Abraham kienet issejħlu Sida. Sidi. Kienet taraf l-awtorità tiegħu fuqha. Hija xi ħaġa sabiħa. Din il-fatt li aħna il-mara taraf li hija mogħtija bħala l-għajnuna għal żewġa mhijiex degradanti, mhix xi ħaġa illi tista' tikkritika. Alla nnifsu sikwit jissejjaħ l-għajnuna tagħna. Salm 33 vers 20. Ruħna tistenna l-sit u l-għajnuna tagħna u t-tarka tagħna. U l-għajnuna tagħna. Meta qegħdin nsejħu li Alla huwa għajnuna għalina ma jfissirx li huwa inqas minna, fil-fatt huwa infinitament akbar minna.
U frattant Alla huwa l-għajnuna tagħna Salm 40. Int l-għajnuna tiegħi u l-ħellis tiegħi u Alla tiegħi iddumx. David qed jara fil-li Alla huwa l-għajnuna tiegħu. Meta l-mara tirrikonoxxi dan ir-rwol speċjali, uniku, illi Alla ta', mhux li ħad tkun sottomessa lejn kull raġel, mhux dik is-sejħa tagħha, li tkun sottomessa lejn żewġa. Illi hi għażlitu u ħaditu bona volontà tagħha biex tarfu bħala dak illi imexxija b'imħabba u b'umiltà. U allura ir-raġel kif huwa imsejjaħ biex jeżerċita l-awtorità tiegħu. Forsi il-kelma awtorità tbeżżana, nitgerxu minnha bħalma wkoll niddejqu nużaw il-kelma sikwit repetuta sottomissjoni tal-mara. Frattant ir-raġel għandu awtorità. Bħala kap tal-familja, ir-raġel huwa obbligat u msejjaħ biex iħaddem l-awtorità delegata lilu, di mhix xi ħaġa li vvintaw jew li hu bil-forza, le. Alla taħ dak l-awtorità. Alla taħ dik l-awtorità biex imexxi b'imħabba l-ewwel ħaġa. L-idea li tibbrilla aktar minn kollox ir-raġel hu msejjaħ biex iħobb lil martu. X'jiġifieri tħobb? Tħobb jiġifieri li inti qed tonfoq u tintefaq għal ħaddieħor. Jiġifieri qed tinsalek innifsek, anzi qed tagħmlek innifsek il-għaddej ta' ħaddieħor. Esattament kif għamel Ġesu magħna. Ġesu huwa r-ras tal-Knisja kif mexa magħna billi diena. Kristu ħabb il-Knisja u talilu nnifsu għalija. Hemm hija s-sejħa sabiħa tar-raġel illi imexxi b'qadi u b'sakrifiċċju. Illi jinsa il-benesseri tiegħu, jinsa l-avvanz tiegħu, jinsa l-interessi personali tiegħu, sabiex jaġevola, sabiex imexxi l-qudiem itejjeb lil martu. Bl-erf, bl-umiltà, b'sensittività. Jiġifieri illi il-raġel fil-deċiżjonijiet illi jieħu ħajkun sensittiv, mhux ħajħodhom mill-lenti tiegħu imma għal benefiċċju ta' martu u kol b'rispett dejjem taħt l-awtorità ta' Sidu Kristu. Raġel mhuwiex autonomu jagħmel li jrid, ir-raġel huwa msejjaħ biex jonora l-Kristu billi iħobb lil martu. L-istess Pietru wara li kellem lin-nisa ikellem ukoll lill-irġiel jgħidulhom intom l-irġiel bl-istess mod. Għamru magħhom skont it-tarif. Għamru jien ma' marti, ir-raġel ma' martu, għandna nagħmru flimkien skont it-tarif, jiġifieri billi nippruvaw u nagħmlu mill-aħjar biex din li nsejħilha marti nifhimha, inkun naf min hi, ix-xewqat tagħha, il-biżgħat tagħha, kollox. Għamru magħhom skont it-tarif bħala ma' reċipjent iżjed dajjef, la darba huma l-femminili fil-waqt li tittrattawhom b'unur bħala werrieta magħkom tal-grazzi tal-ħajja. Tittrattawhom b'unur. Intarawha. Il-mara li ħaqqa unur u ġieħ minant l-istess żewġa. Idealment, allura, kif għandha tkun is-sottomissjoni tal-mara miż-żewġa? Il-mara illi issa ħadet l-istat ta' żwieġ kif se tissottometti. Ħadd issottometti għax għandha reverenza lejn Kristu. Taraf li Kristu huwa sida, tajjeb, u hija msejħa biex tonora lis-Salvatur tagħha u allura se tobdi lil-żewġa għax Kristu jikkmanda biex tobdi lil-żewġa. Bħalma jikkmanda biex ma tisraqx, biex ma tikdibx, u
il-kmandamenti l-oħra. Kmandament indirizzat speċifikament lill-mara miż-żewġa hi illi għandha tissottometti u tobdi lill-żewġa. Dana bil-ħsieb biex fil-familja ikun hemm armonija u unità sabiħa. Fl-Efesin Pawlu jgħid hekk ara. Efesin 5 vers 21. Għandkom tissottomettu ruhkom għal xulxin fil-biża ta' Kristu aħjar minħabba ir-reverenza tagħna lejn Kristu. Kristu huwa l-awtorità suprema kemm tar-raġel kif ukoll tal-mara, però allura l-awtorità ta' Kristu tajjeb tirregola l-awtorità tar-raġel fuq martu. Ir-raġel ma jistax kapriċċjożament jagħmel li jrid li jogħġbu. Ir-raġel huwa wkoll bħal mara finalment se jagħti rendikont ta' emilu lil Kristu is-Sid. U allura l-mara hija msejħa biex tonora u tafferma t-tmexxija tar-raġel. Naf li qiegħed ngħid forsi diskors jiżgarra fis-soċjetà tagħna, sempliċement qed nagħllem dak li hemm fil-Bibja. Xejn iżjed u xejn aktar. Jekk huwa ġdid għalikom, għandkom allura issa l-opportunità biex tindagaw aktar u tarfu għall-barka tagħkom infuskom x'inhi sejħa partikolari li Alla sejħilkom għalija. Il-mara għandha tonora u tafferma it-tmexxija tar-raġel u mhux tinnega jew timmina, ġifieri minn taħt bil-fin tkun qed taħdem kontra l-awtorità ta' żewġha. Hemm nisa li jagħmlu hekk. Illi kemm bl-atteġġjament tagħhom u wisqar bi kliemhom u b'emilhom tajjeb jinnegaw u jikkontradixxu l-awtorità ta' żewġhom. Il-marra hemm sejħa aktarx biex tgħinu. Din hija l-kelma tad-deb. Fil-bidunet nagħmillu għajnuna li taqbel għal miegħu, għajnuna korrispondenti għal miegħu. Il-ħsieb li Alla ħalaq il-mara għar-raġel biex tgħinu. Ħatgħinu allura biex bit-toni u l-kapaċitajiet partikolari tagħha il-raġel m'għandux. U allura qegħdin nġibu fl-ekwazzjoni l-element maskil u femminil biex flimkien ikun hemm dik l-unità sabiħa. Il-mara ħatappoġġjah, ħatappoġġja t-tmexxija tiegħu billi toffri parir. Rafu li kwalunkwe familja tittieħu deċiżjonijiet, vera? Tittieħu deċiżjonijiet, forsi mhux minn ġurnata l-oħra, minn ġurnata l-oħra forsi jkun id-deċiżjoni x'se nsajru u x'kawlata jew timpana. Imma ħajkun hemm deċiżjonijiet insefrux, tajjeb, nibdilx l-impjieg tiegħi, naħsbux għal tarbija, ħajkun hemm deċiżjonijiet importanti. Il-mara hija msejja biex toffri parir, tiddiskuti mar-raġel, għax ħafna nisa anke rġiel jaħsbu li sottomissjoni hija li inti tagħlaq għalhekk u ssir statwa tal-ġibs. Xejn affattu. Il-mara għandha moħħ u ħsieb u intelligenza bħal raġel u allura fl-andament tal-familja se taraf tiddiskuti mar-raġel anke jekk hemm bżonn targumenta miegħu b'umiltà importanti. L-argument huwa tajjeb. Meta inti minn għalik għandek raġun u qed tissostni l-pożizzjoni tiegħek, tajjeb, u martek taf illi m'għandekx raġun. Hemmhekk hemm sejħa biex tkun kuraġġjuża, iva, imma b'umiltà. U lir-raġel tipprova tiftaħlu għajnejh. Parti mis-sottomissjoni tagħha. Hija msejħa appuntu biex tgħinu. Biex ma jaffiċċ. Għax il-moħħ tar-raġel waħdu mhux biżżejjed bħalma l-moħħ tal-mara waħda mhux biżżejjed. Allura il-mara hija msejħa biex toffri anke kritika, aħna ħobbuna kritika kostruttiva, bija se tibni l-ħsieb tiegħek huwa mhux li twaqqa lil żewġek,
imma li teleb il-problema bej li hemm qudiemkom it-tnejn hemm problema, il-mara hija msejħa biex mar-raġel jattakkaw il-problema u mhux il-xulxin. Kieku jħassin f'muha din fi kwalunkwe kwistjoni tal-familja. Il-kritika trid tkun biex jinelbu l-intoppi u l-ostakli. Il-Marja msejħa wkoll biex tagħti l-perspettiva femminili li r-raġel m'għandux. Ir-raġel jara mill-lenti għajdu li intom maskili. Jara kollox maskili. Għandu bżonn il-bilanċ ta' perspettiva femminili illi l-mara biss, illi martu biss hija msejħa biex tagħtih. U allura miegħu wkoll se tinvolvi ruħha fl-ippjanar tad-dar, fit-tagħlim tal-ulied, f'amministrazzjoni tad-dar, Pawli sejħilha ħaddiema fid-dar. Il-mara id-dar. Ovvjament illum tant morna l-baħar li spiċċajna illi l-mara kważi bil-fors taħdem. Il-mara però hija msejħa biex tkun ħaddiema fid-dar. Rajna il-ktieb tal-proverbi, il-mara ideali, il-mara sabiħa, il-mara illi tiswa aktar minn rubini jgħidilna. Min jista' jsibha, hija rari. Għax hija mara, kif jiddeskrivilna, hija mara biżla, hija mara avventuruża, hija mara illi għal żewġa tagħmel kollox biex taġevola d-dar. U allura, meta ngħidu l-mara tissottometti għar-raġel ifisser illi se tipparteċipa miegħu. Se tipparteċipa miegħu parteċipazzjoni attiva. Mhux ħatibqa' lura, imma se tih l-inkoraġġiment li għandu bżonn. Illi turih li tafdaħ, li tapprezzah u tirrikmandah ma' ħadd ieħor. L-għal ħaġa illi raġel miż-żewġ jista' jiġrilu li għal martu tpenġi ikraħ jew tikkritikah ma' terza persuna. Tkun qed twaqqalu l-awtorità kollha tiegħu. Mela fatti jiġru. Il-ritratt li għandna fil-Proverbi 31 għandna illi dinja mara illi żewġa għandu konfidenza biha. Għandu konfidenza. Meħabba li għandu dil-mara, tajjeb, allura u għandu l-konfidenza li affaċċja l-ħajja, li joħroġ għax-xogħol bitbissima fuq fommu, iħoss li bija ma jonqsu xejn. B'martu d-dar ma jonqsu xejn, tagħmillu l-ġid mentalment, il-fatt li s-setqu mentalment, ekonomikament, spiritualment, hija mara biżla. Tiftakruh il-qari, hija mara biżla. Toħroġ tixtri lek għalqa, tagħmel liħ minna, tixtri il-tessuti, taħdem il-ħwejjeġ għalija, għal żewġa, għal ulied għas-sefturi tagħha. Wow! Hija mara sabiħa. Mara sabiħa f'kull sens, li tipprovdi għal-familja, hija avventuruża fin-negozju, hija karitatevoli, mhux biss qed taħseb għal-familja u daqshekk, imma wkoll mis-surplus tagħha hija karitatevoli, taħseb għal-batut, għal-fqir. Hija mara ħanina, hija mara li taħseb u tippjana għal-futur. Bija żewġa huwa rispettat fis-soċjetà. Naħseb din hija x-xewqa ta' kull raġel miż-żewweġ. Illi kif martu timxi miegħu u kif hu jimxi magħha, in-nies jistgħu jgħidu wow, kemm jinħabbu. Dil-koppja illi hu jappoġġja lilha, hi tappoġġja lilu. Hija mara illi taqla t-tifħir u l-barka ta' wlieda u żewġa. Il-wlieda regolarment jgħidula ma hux aħjar minnek inti. Għax vera ma jkunx hemm aħjar minna. Hija mara r-raġel jgħidilha sibt lilek sibt tesor. X'nagħmel minn għajrek? U onestament, x'nagħmel minn għajrek għajt. L-isbaħ ħaġa li tista' tiġri koppja miż-żewġa li iva. Jingħadu flimkien bil-patt ta' żwieġ, skont ir-rieda talla jekk ikollhom it-tfal, rabbuhom fil-biża' talla, u dawn imbagħad jibdew jixxieħu flimkien,
طيب والصحة تاعهم تبدأ تنقص وتنقص وتنقص وقعدهم في الامكان. قعدهم في الامكان علاش يعرفوا اللي هما معمولين على شو شيء، معمولين على شو شيء. المرأة اللي سكونت الكتاب تاع البروفيرب تسوى أكثر من روبيني، جفيري مرة امبراتسابلي أميلة يتكلم عليها، أميلة يتكلم عليها. يك تفتح لسانها يك تفتح خلقها باش تتكلم، عندها كلام تاع حلوة، كلام تاع عينونة، كلام تاع كوراج. إدايا مو مش عزنين نفتي جاي لك اللي المنارة تاعها المزبير تاعها أسين تفا بالليل يا مرة بيسلا اتات البارتيسيباسيوني ماسيما في الدار تاعها. ها فوق كلش علاش تعمل ده كله؟ عاش هي مرة اللي عندها البزة تاعها، مرة اللي لالا تعرفوا بلا الحل تاعها بلا داك اللي في كريستو جاسو حبنا وقت يوفرينا مغفرة كومبلوتا. متى احنا نعرفوا الجراتسيا تاع السالفاتسيوني اللي في كريستو جاسو تنعطانا الحياة اترنا وورت ما القديسين في السماوات ورد تشارت، allura إيفا هنكون وحدة اللي كاباش نسيرفي، كاباش نخرج من النفسي على جيب تحت يهر. المرأة مش زوجة تعملك سبيشالمنت على زوجة عاش تعرف أكتر وأكتر اللي الراجل تاعها يحبها عاش من حب المرتو. هنفكركم شادنا جمل أخرى من حب المرتو تاتوالمنت تحب له نفسه، تحب له نفسه باللي تكون سجدة على الزوجة sottomessa على الزوجة ما يفسرش اللي هي ضعيفة يو سيرفيلي. ارجعوا اقراو بمديتاسيوني البروفيربي 31 بتراو اللي هي مرة اللي هي انفنتيفا، مرة اللي بكل موت تريد الفاميليا تاعها الصدقة، والزوجة اللي تريدوا اللي يكون مفخر في البواب تاع البلد. ما تراوه الناس يعيدوا هذاك عنده مرة لك per eccellenza. اللي تكون sottomessa allora ما تفسرش اللي انت ضعيفة اكترش متى انت فولونتاريامنت ومن رايك مش عشان مجيلة قاعدة تسوتومتي على زوجك التوري اللي انت تفداه لله عشان هو الله لقيت يعيلك هيك. والورا الفيد تيك التسبرمي يبدا الموت اللي سيب روحك تبوجي روحك في البوزيسيوني في القعدة اللي الله السنية اللي الله حسب عليك بروبيامنت. ملا في الرول سبيسيفيكو وسبيشالي تاعها المرأة حتنقدر بلابلتايت ديفيرسي تاعها في الوقت اللي ترفيوتا من اللي تركب فوق الأوتوريتا تاع الراجل. حنايدو الراجل ما يعرفش يمشي وتراسكورات وسيبوش مركزين كل فلاشية، واللورا المرأة حتجبدلو الاتنسيوني. المرأة ستعيدلو فين إيات يونس والدمير تاعها عش إيا سوتوميسيوني في المولاي، مش سوتوميسيوني آمية، مش سوتوميسيوني بلا انتليجنسا، هي سوتوميسيوني في المولاي. ساكام ودمنت اللي زوجي يتحبني ويرسبتاني طيب ين اكتر وقت بالفرحة نسوتومتي عليه وفي اتيونقص والوبليجو وبارت من السوتوميسيوني تياك يا مرة اللي تجبد له الاتنسيون بهلوة لزوجك وتعرف كيف هتفتهموا بينيتكم بيش من راجل تراسكورات من راجل الرسبونسابلي يدخل في اللينيا تياو ويقضي دمريته بحال ما تعملوا كل المرة. pero jekk fadlilkom li ċkan dubju dwar ir-rol tagħkom, ir-raġel se jmexxi bl-imħabba billi servi lil martu. Il-mara se ssib posta taħt ir-raġel taraf it-tmexxija tiegħu. Jekk fadlilkom dubju dwar dan,
Efesin 5 vers 22 għandu jaqtalkom kull dubju. Nisa, is-sottomettu ruhkom għal żwieġkom qiskom għal mulej. Meta il-mara tissottometti għal żewġa, qisha qed tobdi lil Alla. Għaliex? Għax Alla għalilha biex tagħmel hekk. Għax ir-raġel huwa ras martu, bħalma Kristu huwa ras il-Knisja huwa s-Salvatur tal-ġisem. Mela bħalma l-Knisja hija suġġetta għal Kristu, ħajkunu hekk in-nisa għal żwieġhom f'kollox. Ix-xena li għandek quddiemek Kristu u l-Knisja. Tajjeb, Kristu u l-Knisja. Kristu u l-Knisja jiltaqgħu fuq il-mejda tad diskussjoni u għandu vot u l-Knisja għandha vot u kulħadd jixħed il-vot tiegħu, jew Kristu huwa dak li jikkmanda u l-Knisja li tobdi. Il-Knisja msejħa biex tobdi. Ma tinnutaw li Kristu kif imexxija l-Knisja b'sakrifiċċju. B'imħabba suprema. B'imħabba suprema. U gwaj ikun għalina jekk aħna nsibu skuża biex ma nissottomettux jekk aħna nisa. Għax ir-raġel ma ħaqqux. Jew ir-raġel jibda jirraġuna, marti ma tġibniex jiena, siba biex taffelin qudiem in-nies, ma tirrispettax l-awtorità tiegħi fuqha. U allura jiena ma rridx nurija l-affezzjoni tiegħi. U ma rridx inħobbha. L-ar ħaġa. Qed tajt li inti tista' ma tobdihx il-Alla għax ħadd ieħor mhux jobdih. X'raġunamentu ta'? X'raġunamentu ta'? Le, minkejja kollox int ibqa' wettaq ir-rwol tiegħek. Forsi xi wħud jaħsbu li dan l-arranġament mhuwiex prattikabbli. Kif Alla ħalaq il-bniedem, raġel u mara, u fiż-żwieġ allura għandhom dan ir-rwol tagħhom speċifiku. Prattikabbli x'in niġu biex inwettquh huwa prattikabbli. Jien ngħidilkom ebda metodu ieħor mhu prattikabbli. Ebda metodu ieħor. L-esperimentar matul iż-żminijiet saru ħafna. Fi żmien il-komunisti ppruvaw jeqirdu l-familja u l-koppji jaħdulhom it-tfal biex irrabbihom l-istat. Xejn ma jirnexxi. Ħlief dal-mudell li jagħtina Alla. Alla huwa dak li formana, Alla jaf kif niffunzjonaw u l-mudell tawulna fit-tjubitu. Hija biss minħabba id-dnub fina. Maħabba l-fatt li aħna nies illi nisbaljaw, illi nonqsu mid-dmirijiet tagħna, illi dan mudell ifalli. Frattant jekk aħna b'impenn u b'umiltà nfittxu l-għajnuna tal-Alla, mulej għejni, saħħaħni biex inwettaq ir-rwol tiegħi. Iżżewweġt, irrid li ż-żwieġ tiegħi jirnexxi għal glorja tiegħek, u allura saħħaħni, għamilni kuraġġjuż biex attwalment iva minn ġurnata l-oħra tgħallem x'inhu r-rwol tiegħek u wettqu sewwa. Il-Bużillisi illi indaħal id-dnub u d-dnub ħarbat. Fejn jidħol id-dnub ħassib konfużjoni, ħassib taħwit vera jew le, f'kollox. Għamil tista' tkun qed taħdem fabbrika, f'uffiċċju, f'iskola. Fejn hemm nies li qegħdin jidhimbu illi mhumiex mexjin dritti mal-mulej, ovvjament ħajidħol it-taħwit. U meta Adam u Eva inqataw minn Alla minħabba d-dnub tagħhom, Alla x'qalilhom? Lill-mara qalilha inkattar qatih it-taħbit tiegħek u l-ħbiela tiegħek bluġieħ tielet tuliet u xewqtek tkun għal żewġek u hu jaħkem fuqek. U vera hekk ġara. Ir-raġel li beda lill-mara fiċ-ċiviltajiet prattikament kollha, fir-reliġjonijiet kollha, li fil-Kristjaneżmu. Meta l-Kristjaneżmu kien qawwi, meta l-Kristjan kien bibliku, il-mara kienet onorata. U llum hija onorata. Il-Bibja hija favur il-mara. Hija favur il-mara. Imma hawnhekk maħabba dnub qegħdin naraw illi ir-raġel se jaħkem fuqek b'mod oppressiv minħabba dnub. Li nabbużaw minn xulxin
مش منحبة الموديل تاعنا، لا، منحبة الخزن فينا. وعليك قال دربوهرة نعرفوا كم هو امبورتانتي الزواج باش يمشي لقدام. يريد يكون له كوبيا راجل ومرأة اللي هما ناس نيدمة، يريد يعيشوا في الدول البريزنسا تاعنا. واحنا بحال المفدية تاع سيدنا جسو انا مسيحين باش نور للدنيا. ايفا فورس مينورانسا ما يمبورتاش، اما ايو نور للدنيا اللي الرجال والنساء يستاو دفاتي يستاو يرلطاو في المكان في الزواج بمود اللي يكون على الجيت ريتشبروكو. المرأة تعمل الجيت الزوجة، زوجة تعمل الجيت ليلة باللي يوتق ذاك الرول اللي هو موت ليلو بارتيكولارمنت، والمرأة لسه حاجة ودنا يعملوه على الجلوريا تاع تاعهم. البيبيا تعطينا التامة، البيبيا فيها مش بس ديرتيفي طيبين وعقلين، اما وكل الله تانا لابلتا تانا الانرجيا تانا القوة اللي عنا بزون السبيرتو سانتو اللي يعمر فينا يعملنا كاباتشي، يعملنا كاباتشي. نسا السوتومتروكم على زويجكم كيف يشرق للملعي، رجال حبوا النسا تاعكم وتكونوش خرج مخهم. آمين.